Bejn Ottubru u Diċembru tal-2017, in-numru ta' persuni jaħdmu f'pajjiżna qabeż il-200,000 li jfisser żieda ta' aktar minn 5% meta mqabbel mas-sena 2016. Ikkonfermat dan statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li tat l-aħħar dettalji għas-sena li għaddiet. Statistika li tindika li 69 minn kull 100 persuna f'pajjiżna li għandha bejn 15 u 64 sena għandha impjieg. Bir-rata ta' impjieg fost l-irġiel li għandhom din l-età timmarka il-81.3% u 56.7% fost in-nisa. Dan filwaqt li turu wkoll żieda fin-numru ta' persuni jaħdmu full-time. Fil-fatt imqabbel mal-2017 u l-2016 dawn żdiedu b'aktar minn 11,000 biex laħqu t-total ta' 176,478. Dan fil-waqt li 27,173 persuna kienu qed jaħdmu part-time. Fl-istess perjodu ir-rata ta' persuni mingħajr impjieg kienet ta' 3.7%, rata li komplet tonqos meta mqabbel mal-persentaġġ ta' 4.2% fl-istess perjodu fl-2016. Dan fil-waqt li l-istatistika turi li ir-raġuni ewlenija wara n-numru ta' persuni inattivi fis-suq tax-xogħol hija li dawn laħqu l-età tal-irtirar. L-istatistika tagħmel referenza wkoll għas-salarju medju għal ħaddiema f'Malta matul is-sena li għaddiet li laħħaq 17,911 euro, żieda ta' 241 euro meta kkumparat ma' dak tal-2016. B'dan ifisser li s-sena 2017 għalqet b'aktar persuni jaħdmu, inqas persuni mingħajr impjieg u żieda fis-salarju. Dan kollu huwa riżultat tal-ħidma tal-Gvern u ta' ekonomija b'saħħitha.